Ministru, il-Ministeru se jkun qed jieħu azzjoni dwar il-kumment tal Fred Grixtli li għamel fuq Facebook. Jien kun meta kont barra minn pajjiżi, kemm fl-oppożizzjoni u anke fil-gvern, dejjem iddefendejt il-pajjiżi, dejjem iddefendejt il-rappreżentanti tiegħu. Ftit tal-ġimgħat ilu kont anke barra minn Malta u kien hemm xi ħadd il-redikola persuna prominenti fil-politika fl-oppożizzjoni. Xorta waħda ħassejt li jien għandi niddefendih. U għal din ir-raġuni jien nħoss li ta' ħaġa diskustanti li ġrat f'tal-aħħar jiem kien l-aġir tal-membri parlamentari Ewropej tal-Partit Nazzjonalista illi minflok iddefendew l-interessi ta' pajjiżna bħal m'għamlu dejjem, tista' tgħid. Ma fimċ eżatt imma x'inhi relazzjoni ma dak mal-kumment li jagħmel Alfred Grixtli apparti s-suġġett innifsu se ta' kien xi suġġett ieħor. Jista' xi ħadd li għad f'entità pubblika jgħaddik dawk il-kutieb ta' kummenti? Jien naħseb li ħaġa li tiskandalizzani bażikament kien l-aġir tal-Partit Nazzjonalista. Imma qed nisaqsik dwar il-kummenti tal-Fred Grixtli, issa immaġina kienet storja kompletament differenti. M'għandux jaqsam xejn ma' dak li ġara f'Taleo Brinkat. Jista' jgħaddi kumment hekk jew le? Jew jista' jkun hemm xi azzjoni? Naħseb l-azzjoni għandha tkun tal-poplu Malti u Awċi lejn il-Partit Nazzjonalista kif mexa fil-fora internazzjonali. Dwar ta' li għamel għal-fissur Alfred Grixtli, dwar il-komment specifiku, dan taħseb li għamel fej titiħ ta' azzjoni jew taħseb li memx għal-fej? Naħseb li ma tantx hemm xi nżid iktar mill dak li ġara ġewwa pajjiżna li kien ta' diżunur għal min aġixxa b'dak il-mod.